Ciao, veda. Buongiorno tfal, għandu pjaċir dal-għodu, mikju miljonajt, inċafu l-għodu x'nefkament uħossu s-sħana msliketta, għax dawn mis-sin ġewa l-ekka tajjeb, fl-iskola issa minn meta mmorru bil-klassijiet, ħatraw għandna klassijiet ġodda u sbieħ tajjeb, għadna naħdmu fis-sajf, għandna klassi ġdida tal-kinder għax dis-sena ftaħna l-5 klassi. U għanna klassijiet li zbajnijom bil-guri sa tarawhom bl-istampi vera sbieħ. Intom ġejtu għal vaganzi, ġvera ħattu pjaċir fil-vaganzi? Tajjeb, imissa ħanibdew l-iskola, ġvera. U ħanerġgħu nibdew l-istudjaw. U għana dal-għodu għanna l-Ministru li mhux suppost ġie hawnhekk imma kien jaf li ġej mikju mini u xtaq jiġi għaruh. Nix il-għandikom grazzi ħafna, ħaddos li minn flok impiki tal-ewwel ġurnata. Rajt il-bissi, ma xin niftakar ukoll meta ġejt l-iskola l-ewwel darba, issa ilu ħana l-għedja. 58 snin, għadda da xie snin. U nixtieq ngħidilkom grazzi ħafna xogħol li għamiltu, naf li sar ħafna sakrifiċċju matul is-sajf, naf li l-għalliema baqgħu jaħdmu għaw anke l-boyfriends tagħhom nixtieq nirringrazzjahom għax rajt ix-xogħol biex jilqa' l-itfal tagħna f'ambjent ferrih. Grazzi ħafna l-ġenituri li ġewwaw, nappellalkom naħdmu flimkien għax għall-ġid tat-tfal tagħna importanti li naħdmu id fit. Grazzi ħafna. Jiena nħobba ħafna din il-pjanta u biex taħtiku l-ħoda d-dar għalli l-mar ngħidilha xejn xi ħaġa. Imma bħala rikonoxximent tax-xogħol kbir li għamiltu nixtieq li tiegħu lura lill-iskola u
fl-istess ħin tiċċelebraw kemm taħdmu tajjeb flimkien. Grazzi ħafna. Alla colla da uscire.